Fortunatament fl-aħħar 24 siegħa ma ġie rreġistrat ebda każ ġdid ta' COVID-19 sabiex bekk it-total ta' każi minn Marzu 2020 għadu qed jammonta għal 30,595. Il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar ukoll li bejn it-3 u l-4 fiqet persuna waħda sabiex it-total ta' mfejqa żied għal 30,149. Il-vittmi għadhom qed jammontaw għal 420 bil-każi attivi se jammonta għal 26. Tul il-jum ta' tlieta kienu 294,650 il-persuni li tlaqmu b'mod sħiħ bil-vaċċin għal kontra l-Covid. Intant l-Assoċjazzjoni Maltija l-Industrija tad-Divertiment u l-Arti ħabret li d-dimostrazzjoni pjanata għal ħamis 24 ta' Ġunju fil-Belt Valletta bit-tema daqshekk siekta ġiet posposta. Dan kif permezz ta' post fuq Facebook l-MIA saħqet illi wara laqa twila mal-awtoritajiet posponiet b'ġimgħa dimostrazzjoni li kienet ippjanata li ssir bilan illi l-Gvern waqqaf id-diskriminazzjoni li qed issir ma' din l-industrija. Ma saħqu illi dan qed isir bit-tama li l-Gvern jilqa' l-kontroproposti tagħhom għal ftuħ sensibbli tal-industrija għalkemm sa issa ma kien hemm ebda żviluppi f'dan ir-rigward u ma kien hemm ebda bidla fil-pożizzjoni illi ħabbar il-Gvern fil-11 ta' Ġunju.